Jumejn wara li ġiet inawgurata, Dar Nazzarenu fiż-Żejtun laqgħet l-iffirmar ta' ftehim bejn il-Ministeru għall-Ġustizzja Soċjali u l-Fondazzjoni SEP li se jassigura għajnuna tant meħtieġa għal vittmi ta' vjolenza domestika, inkluż tfal. Il-ftehim ikopri 3 snin li ġejjin, b'allokazzjoni ta' aktar minn €1,000,000. Id-direttur tal-Fondazzjoni SEP, Yvonne Malija, spjegat li s-servizzi offruti lill-vittmi jagħtuhom tama biex f'post ħieles mill-abbuż jirkupraw mit-trawma li jkunu għaddew minnha u jħarsu l-qudiem għal futur aħjar. Ewwel fażi illi jerġgħu jiksbu l-identità tagħhom, id-dinjità tagħhom u jaħdmu fuq l-affarijiet emozjonali. Imbagħad nibdew ngħinuhom biex jiksbu l-indipendenza li tfisser illi se ngħinuhom biex jibdew jaħdmu jew jistudjaw u ngħinuhom fit-taħriġ kollu illi jkollhom bżonn. Il-programm offrut f'Dar Nazzarenu mifrux fuq 18-il xahar jindirizza b'mod speċifiku lit-tfal. Huma ħafna drabi jkunu jew raw l-abbuż jew esperjenzaw direttament u allura rridu ngħinuhom biex ukoll jaħdmu fuq l-effetti tal-abbuż. Il-Ministru għall-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon tkellem dwar l-importanza li l-Gvern u l-Knisja jaħdmu id fit biex ikomplu jagħmlu l-ġid fis-soċjetà. Pandemija jew mhix il-bżonn li wieħed isaħħaħ il-ġustizzja soċjali f'pajjiżu se jibqa' dejjem hemm. Dan huwa eżempju ċar ta' mhux biss l-impenn ta' ġustizzja soċjali li għandna bħala gvern, imma wkoll ta' kemm nkoperaw ma' qdiet oħrajn f'dan il-każ il-Knisja. Il-Gvern jiffinanzja ma' €6 miljun fis-sena lill-entitajiet tal-Knisja li jinkludu għaqdiet mhux governattivi u fondazzjonijiet oħra.